u risposta ser jiġu wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Antonella Bella jisselmilkom u jagħtikom merħba 19 l-episodju mis-sensiela Botta u Risposta l-ewwel wieħed għas-sena 2023. Iva ħbib tiegħi wara nuqqas ta' xarejn kellna l-waqfa tat-tazza tad-dinja, il-waqfa tal-miliet, imma issa il-programmazzjoni normali tagħna terġa' tibda għal daqstant Botta u Risposta jirritorna mill-lum sa Ġunju kull nhar ta' ħamis fejn ser ikollna pratikament il-format tas-soltu, diversi temi, intervisti, argumenti, kontroversi, insomma dak kollu illi kull nhar ta' ħamis filgħaxija ħafna minnkom is-segwaċi ta' din il-kamra tkunu qegħdin tistennew. Illejla x'ħan niddiskutu? Illejla ser nkunu qed niddiskutu pratikament it-tliet logħbiet prinċipali li ser ikollna fl-Italja u fl-Ingilterra fit-tmiem il-ġimgħa. Ser ikollna l-logħba Napoli-Juventus mis-serja Taljana għadha filgħaxija fid-9:15 u għal dan il-għan miegħi għandi l-uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi tan-Napoli Club Malta Aron Sammut u nistgħu nsejħulu hekk l-assistent tal-produzzjoni il-vuċi Juventina ta' din il-paġna ma kważi Mark. Nistgħu nsejħulek ukoll bħala l-mistieden residenti ta' dan il-programm. Qed nirreferi għal Mark Xkembri u fejn jidħol futbol Ingliż għandna żewġ logħbiet importanti wkoll Manchester City, Manchester United f'Old Trafford is-Sibt fis-9:30 u Tottenham Arsenal fil-5:30 il-ħadd għandna l-korrispondent ta' l-snooker ta' din il-paġna u parti ta' Manchester United Dejzil Tabone illi nixtieq nirringrazzjahom tal-lejla oġobhom jinaqdu magħna. Infakrukom illi min jixtieq jintervjeni matul dan il-programm u diġà qed nara xi partitarji ta' Napoli illi qegħdin juru l-appoġġ tagħhom lejn it-tim kif inkun tajjer u Clive b'sajla. Xi partitarji ta' Napoli. Forsi tistgħu tridu tagħmlu l-intervent tagħkom issaqsu xi domanda tagħtu xi kumment fuq dan il-programm u fuq li qed niddiskutu intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni li għandna marbuta ma' din ix-xandira. Nfakrukom ukoll illi kull min jillajkja jew jgħaddi xi kumment waqt dan il-programm jidħol fil-lotterija ta' kull xahar fejn fiha nrebħu xahar sħubija ma' Kicks Boutique Gym wieħed mill-sponsors tagħna. F'dan il-każ ovvjament tal-lum jitilgħu fi frar fit-tieni parti tal-programm ser intellgħu ir-rebbieħa tal-lotterija ta' Novembru. Biss naħseb li issa wasalna biex nibdew id-diskussjoni tagħna llejla u għaldaqstant nibdew nitkellmu ftit fuq il-logħba Napoli-Juventus. Aron, la intom home nibda bikom. Merħba lura fil-programm Botta u Risposta u grazzi tal-jal darb'oħra il-qajtu l-istedina li għamilnilkom. Napoli jinsabu f'ras il-klassifika 7 punti fuq l-eqreb insegwituri imma ġejjin mill-ewwel telfa tal-istaġun kontra Inter u rebħa ta' 2 b'xejn Sampdoria. X'aspettattivi għandkom il-partitarji Naplitani għal dan il-konfront li naf li huwa mistenna ħafna minnkom is-supporters? Iva, grazzi Antonello tal-istedina, darb'oħra pjaċir tagħna li nkunu preżenti fuq il-programm tiegħek. Bla dubju l-aspettattivi huma kbar fost is-supporters Naplitani kemm hawn Malta u ovvjament tista' timmaġina ġo Napli. Il-bidu tal-kampjonat kien wieħed sodisfaċenti immens għan-Napoli naħseb morna aħjar minn l-aspettattivi kollha li kien hemm fil-bidu tal-kampjonat u fis-sajf. L-andament kien tajjeb ħafna. Ġiet l-ewwel telfa kif semmejt inti kontra Inter fl-ewwel logħba wara t-tazza tad-dinja.
li ejja ngħidu wkoll. Xi darba dit-terfa kienet ta' tasar, da qatt ma kien ħajkun il-każ fejn Napoli qatt ma ħajtilfu matul staġun sħiħ, jiġifieri it-terfa waslet u minnaħa tajjeb li waslet mal-ewwel ħalli speċi isma' jekk konna din hemm fuq nerġgħu niżlu saqajna mal-art u nipproċedu bil-kampjonat bl-andament ta' Napoli. Aħna ma ninsewx li Napoli tul iż-żmien dejjem kellna xi sorpriża hemm walaw fil-inkunu tajjeb u jinqala xi ħaġa, so ma jteżweġġi tajjeb issa, mbagħad irpiljajna tajjeb ħafna ma' Sampdoria u issa ovvjament għandna l-partita l-bigra tal-istaġun bħal kull sena issa partenza b'din tistennewha kontra l-Juventus. Naħseb il-build-up għal din il-logħba kien kbir ħafna wkoll, sallu stess kontat nara daqsxejn ta' battibek mhux daqshekk sottili bej Spalletti u Allegri, wieħed jgħid li huwa l-aqwa u li ieħor jgħid li huwa l-aqwa, wieħed jgħid li huwa it-tim li huwa favorit u li ieħor jgħid bil-kontra. So huma ħajlu kif huwa build-up sabiħ ukoll għall-inqas ma kienx hemm dejjem aħjar mill-insulti mhux ħadd jinsulta lil xi ħadd ieħor, huwa tipo ta' fint dan il-battibek ta' qabel il-logħba. In-Napoli naħseb ħajnżol din il-logħba konċentrati sew, jafu l-importanza li fiha din il-logħba għax jekk in-Napoli jitaraw 10 punti fuq il-Juventus u bekk forsi lill-Juventus jarġgħu inaqsulhom xi ftit l-aspettativi tagħhom u jekk bil-banda l-oħra Alla ħares qatt jerfu l-Juventus ovvjament jarġgħu jitlu ċans kbir biex jiġġieldu għarek tal-kampjonat. So l-importanza hija kbira, ma jfissirx li Villova ikun spiċċa l-kampjonat, altru għax fadal ħafna, però naħseb jiena jagħti ċertu indikazzjonijiet iżjed ċari minn dak li kien hemm qabel ma bdiet tasir għad-dinja. Fil-fatt hemm aneddot interessanti li xtaqt insemmilek Aron. Beda paraguna x'ġara fis-86 u x'ġara din is-sena. Fis-86 l-Arġentina saru champions, l-istaġun ta' wara 86-87 in-Napli ħadu l-ewwel telfa wkoll fl-4 ta' Jannar kienet telfa 4-3 kontra l-Fiorentina. Ekku. Anke dis-sena it-telfa ġiet fl-4 ta' Jannar, naf li intom il-Napoli kemm xejn superstizzjużi. Iva, ħafna. Ħajdok fini, jekk minnu mela tajjeb, jalla jiġri, pero ħajdok fini, temmen u ma temminx bihom dawn l-affarijiet ġumba fl-aħħar mill-aħħar. Dak li jiġri fil-ground jaf ibiddel kompletament, pero ta' fint, dejjem jgħid, daqsxejn skaramanzija dejjem tgħin, so issa naraw. Ma ngħidu xejn. Eżattament, nota żgħira noqogħdu attenti kien minn ċertu kummenti nippruvaw nżommu naqra l-livell ċivili għaliex mhux gostu pjaċir tagħna illi jkollna nħassru ċertu kummenti jekk tridu titfgħu botta lit-timijiet avversarji tagħkom itfgħu naqra iżjed mill-punit. Mhux se nsemmi ismijiet imma naħseb li l-messaġġ wasal fejn kellu jasal. Iżjed supporters Napolitani sa fl-attant li qed jiktbulna Clint Busuttil u Alan Frendo Forza Napoli jidher li l-partitari ta' Napoli qegħdin isegħuna nixtieq nara naqra kaw xi support fejn huma s-supporters tal-Juventus jiena. Jiġifieri. Supporters tal-Juventus, Mark, insellimlek. Lejla tajba lejlek u l-segwaċi kollha. Mela, l-ewwel rajtek titbissem meta bdejt tisma' l-kummenti ta' Aron, nafx forsi. Le, għax kombinazzjoni li bdejt Aron, bdejt nitbissem jiena wkoll meta bdejt naqra x'inhu għaddej illum iktar kmieni il-botta u risposta bejn il-coaches. Hija logħba tal-imħuħ huma jkunu jridu inaqsu l-istress minn fuq it-tim rispettiv tagħhom u di fakretni ħafna kif kien, u inti taf sewwa ħafna kif kien jagħmel Mourinho speċjalment meta kien magħkom mal-Inter. Insomma, jagħmilha ma' ħafna timijiet anke ġol Ingilterra, ma mbagħad kif taf il-medja Taljana minn oġġett żgħir tespandih u s-soltu storja insomma. B'xi mod kif il-gazzetti trid bihom u s-social media tittimlija u jiġifieri. Imma jiena qed nistenna logħba ġifieri intensa ħafna ġo ground illi naħseb mhux ħajkun hemm kantuniera li mhux ħajkun hemm ruħ, jiġifieri atmosfera Napolitana u stili ħafna
Għalina u ġejjin minn 3000 hemmhekk ġol Maradona qabel San Paolo. Imma ġejjin minn 8 rebħiet konsekuttivi. Imma minn rebħiet konsekuttivi mid-darba u elf ma għajniex għu ma l-prestazzjonijiet mhumiex li qed jikkonvinċuni li nistgħu fil-verità niġġieldu sal-aħħar. Għal-inqas issa, il-fatt li sa xarejlu ma konniex naħsbu li ħankunu qegħdin wasa naslu għall-logħba ma' Napoli huma l-ewwel il-Juve t-tieni, imma issa naraw għada u fis-sens jalla jagħmlu logħba sura, ġifieri li tatina 3 punti, mhix faċli, ma xejn. Għax anke jekk tirbħilhom il-ġiex lobiet li baqa' lin Napoli u jekk jibqgħu dejjem jirbħu, xorta x'ħad tirbħilhom il-lig. Biss minkejja kollox, meta tqis li appuntu ġejjin minn din l-istrixxa pożittiva issa vera, Kortomuso, rebħiet fl-ansra ma' 3 punti qed jiġu. Xorta waħda, temmen li ħadd inżlu għal din logħba bħala l-favoriti? Le ta' l-underdogs. Żgur ġo Napoli aqas fis-Serja B ma rbaħnielhom, jidhirlin. Ma tantx huwa ground li morru ħanejt Juve. Kieku kien ġo Turin ngħidlek iwa. Kieku l-logħba kienet ġo Turin ngħidlek iwa. Imma ġo Napoli le. Un campo stregato kif jgħidu t-Taljani. Sahi? Un campo stregato kif jgħidu t-Taljani. X'taħseb Aron? Le, minnaħana, beru daqstan tiħor viċeversa u kollax kun fil-Juventus Stadium jew għall-inqas minn dun Napoli reġgħu taraw Serje A 13 sena ilu, jekk minn se jiżbal darba jbisser baħna, darba konna tnejn xejn minn taħt u rbaħna 3-2. U raħħal logħba dik il-famuża bil-gol ta' Kurba li minn għalina kienet sa tfisser xi ħaġa, ma insejħu dik il-logħba. Ejja, il-ground jaf jilgħab fattur importanti, is-supporters Napolitani se jkun hemm biħġarhom kif qed jattajjeb Mark, fosthom anki sħabi t-tesserati tal-klabb tan-Napoli Klabb Malta, jkun hemm numru mhux ħażin hemmhekk ġa Napoli, so nisperaw li anke s-support Malti li ħajkun hemm jagħti daqsxejn ta' dispjaċir il-Mark. Dikonek ma tistaċi. Huma l-favoriti, inti. Ara kif qal tajjeb ħafna Spalletti llum, forsi ma nitkellmux fuq il-favorit u minn mhux favorit. Jiena naħseb li l-Juventus bil-kampanja kwisti li għamlu u bil-storja warahom żgur mhux se jinżlu hemm biex jgħidu aħna pparteċipajna, ħajinżlu fil-ground biex jippruvaw jġibu rebħa u biex jerġgħu jidħlu fi ġlieda għal-rebħa tal-kampjonat. So iktar mill-favoriti jew le, jien iktar ngħid it-tim tal-Juventus għandu ċertu storja warahom, għandu ċertu kif jgħidu fatturato wara. So dik taf tilab ċertu rwol. Però naħseb din is-sena Napoli s'issa din tajjeb din kumpatti u ella nibqgħu wkoll minn nhar il-ġimgħa u minn wara dakinhar ukoll. Dit tal-fatturato qed tfakkarna ħafna f'dik il-famuża botta li kien jitfalhom sarri meta kontu ras imbras għalkemm biex għalkemm biex ikun qed kollox Aron dak il-lig tliftuh f'dik il-lukanda ġewwa Firenze. Eżatt, dik il-famuża hotel, sfortunatament kien midlogħba ta' qabel bejn Inter u Juve li fejn l-Inter kien bażikament rema l-logħba u dika kisret mentalment lin-Napoli u niżlu għal dik il-logħba imkisrin, u r-riżultat mbagħad kien ċar. Eżattament, iżjed kummenti Brian De Gabriele, forza Juve fino alla fine u qed jgħid lilek fil-5 ta' Mejju nfakrek fimni. Dik nota parti, Benixerri forza Inter, Manuel Gauci, finite la derubare. Antonello, permetti li naqra, per ricordarlo, domani ci sarà Doveri, non tanto ħobna. Argument li nistgħu nqajmu żjattart fuq Doveri. Tajjeb illi fakkartni fih, Mark. Għax għada fuq 3 toqgħod il-bor, ma s'issa wasalna sa 2, issa fuq it-tielet waħda. Eżatt, kif jgħid il-Malti. Eżatt, inħallu għal iżjed tard l-argument ta' Doveri. Jekk ninserġa' fakkarni, Mark,
Għana friendu għet jgħidina l-importanti li Napli huwa l-okkazjoni li jilabu l-istess futbol li urejna qabel it-tazza tad-dinja. Ekku, għandu raġun 100%. Sort il-lop li kien intwera qabel it-tazza dinja kien wieħed li naħseb jiena kulħadd fl-Ewropa apprezzaħ bil-ġurnalisti, bil-esperti, bil-professjoni tal-futbol. Issa nisperaw li dan ikompli. Ħanedok vini, l-ewwel logħba mal-Inter kif semmejna b'xi mod kienet isa mistennija u mixtieqa minn ħafna, imma kontra Sampdoria raġgħu għamon l-okkażjoni n-Napoli u nisperaw kif għal sieħbi għal li nar il-ġimgħa għada inkomplu għaddejjin u jekk Alla jrid nakkustaw 3 punti. Mela, ħalli mmorru naqra issa fuq il-futbol Ingliż. Daisy, l-ewwel nett merħba u grazzi tal-lejla aċċettajt li tingħaqad magħna. Għandna żewġ logħbiet importanti ħafna f'dan it-tmiem il-ġimgħa fl-Ingilterra. Id-derbi ta' Manchester bejn United u City u id-derbi ta' naħa ta' fuq ta' Londra bejn Tottenham u Arsenal. Fl-opinjoni tiegħek, liema minnhom taħseb se tkun l-iżjed importanti u għaliex? Anke għal-fini ħansekom għal-fini ta' kampjonat. L-ewwel qabel kollox tmissiri kolli li tajjeb. L-ewwel qabel kollox naħseb li għal-fini ta' kampjonat f'dan l-istadju naħseb li għadu daqsxejn kmieni. Biss biex inwieġeb il-mistoqsija tiegħek jiena naħseb li tim tas-City ser ikun aktar ta' pressjoni. Dan għaliex. L-ewwel qabel kollox se jilagħbu kontra t-tim li huwa on point. Kontra t-Sarganet se jilagħbu kontra l-inkonsistenza ta' Tottenham Hotspur. It-tieni punt u li speċjalment fuq Trafford, it-tim tal-United għandu trekkur ukoll tajjeb ħafna dan l-istadjon u kif ukoll se jkun dak it-tim li se jilgħab l-ewwel partita. U b'hekk il-Manchester City ma jistgħux ikun jafu ir-riżultat ta' bejn Tottenham u l-Arsenal kontra Sarganet. Għamet ukoll is-soltu botta ta' Guardiola li qalli se juża tattiki speċifiki sabiex ikun jista' jeleb il-Manchester United faċli kemm jista' jkun. U biex nibdejna mid-domanda tiegħek biex nfakkar lit-telespaturi u li fl-aħħar 5 partitari bejn Arsenal u Spurs, Tottenham Hotspur. L-Arsenal rabħu 3 fil-waqt li Tottenham Hotspur rabħu 2. U min-naħa l-oħra fl-aħħar 5 babbiet tal-Manchester United kontra Manchester City, il-Manchester Derby ġifieri, it-tim tal-City rebaħ 4 darbiet, ħafna niskorja aktar minn 3 goals, u t-tim tal-United rebaħ biss logħba waħda. Interessanti, fil-fatt ukoll il-bira kont qed nara xi kummenti minant anzi dal-għodu minant il-manager ta' Manchester City Pep Guardiola fej isu qal isu nerajtu isu beda jaqta' daqsxejn qalbu mill-logħba tas-Sibt. Fil-fatt il-kliem li qal ma nistgħux nilagħbu hekk u nippretendu li nirbħu ġewwa Old Trafford. Temmen anke bħala supporter ta' Manchester United illi se toħolġu għal din-logħba bħala l-favoriti? Nemmen u ma nemmenx, l-ewwel ħaġa nemmen f'Tenhag jiena naħseb li huwa l-aqwa coach li kellna coach Ferguson naħseb li ħajkun aqwa minn Jose Mourinho, iżda dak naħseb fl-opinjoni tiegħi. It-tieni ħaġa is-City dejjem huma t-City Champions, għalihom it-tieni post huwa ġost falliment u naħseb ħajħorġu għalina, jiena nemmen li nhar il-Sibt ħajħorġu għalina. U fl-ewwel 10 minuti tal-partita importanti ħafna li ma naqgħux ġat il-gowl, għax inkella naħseb li jerġgħu jemlewna. Grazzi Daisy, li mmorru fuq qasira ta' reklami, kif nidħlu lura, apparti li jkompli id-dibattitu ser intellaw ukoll il-kompetizzjoni abbinata ma' Kicks Boutique Gym għax-xahar ta' Novembru. Għal daqstant ibqgħu magħna, dalwaqt inkunu magħkom.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Hogwarts Legacy, l-aħħar logħba tal-PlayStation 5 u Xbox li Game Breaker issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Birkirkara. Ittrasforma ruħek fis-saħħa li tixtieq issir u esperjenza avventura ġdida ser toħodna lura fis-seklu 19 u li ser tpoġġik fiċ-ċentru ta' storja antika fid-dinja tal-maġija. Għalhekk qed tistenna fittex mura Game Breaker u kun parti mill-maġija li ġġib magħha l-logħba Hogwarts Legacy. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta u kif konna qed nitkellmu wasal il-żmien illi jintellaw il-premju abbinat ma' wieħed mill-sponsors tagħna Kicks Boutique Gym tal-Ħamrun fejn ser inrebħu xahar sħubija ma' dan il-ġim u minn daw kollha li llajkjaw jew ikkummentaw matul il-programmi illi kellna f'Novembru li għadda. Qed taraw ukoll issa il-grafika li fija għandna din ir-rota fejn għandna l-ismijiet kollha, għandna madwar 39 isem eligibbli li minnhom sejrin intellaw żewġ ismijiet. Ir-rebbieħ eventwali u se ntellaw ukoll runner-up f'każ li għal xi raġuni ir-rebbieħ ma jkunx jista' jieħu l-premju. Għaldaqstant qegħdin naraw ir-rota ntu għadawra aħna naraw naqmin huwa rebbieħ tal-kompetizzjoni għal dan ix-xahar. And the winner is Ruben De Bono. Ruben De Bono jirbaħ il-kompetizzjoni Kicks Boutique Gym għal dan ix-xahar ser intellaw ukoll ir-runner-up f'każ illi għal xi raġuni Ruben ma jkunx jista' jieħu il-premju biex ukoll ikollna dejjem alternattiva. Mela ir-runner-up huwa Christian Abela. Mela Ruben De Bono huwa ir-rebbieħ u f'każ illi Ruben ma jkunx jista' jaċċetta l-premju, il-premju imur għand Christian Abela fil-waqt li nifirħu lil Ruben minnu ftit ieħor ukoll wara l-programm navviċinawh biex ukoll ngħidulu x'għandu jagħmel biex jiġbor dan il-premju. Biss qabel ma nkomplu naraw iżjed kummenti. Aaron Mifsud, grande Aaron, Forza Napoli wkoll tfaċċaw is-supporters tal-Juventus sa fl-aħħar Pier Muscat, Forza Juve fino alla fine. Iżjed supporters tal-Juventus ħalli wkoll ikollna naqra counter għal ħafna Naplitani illi qed jiktbulna. Ovvjament inħeġġukom biex tkomplu wkoll tinteraġixxu magħna matul dan il-programm. Antonello. Dejt Iva? Wala mu jħed Chelsea xejn. Għax fil-fattu kollha bħalissa d-dejja l-logħba bejn Fulham u Chelsea, grazzi Dejzil, it-tim ta' Graham Potter jinsab minn taħt għal darb'oħra u qed nitkellmu fuq il-Chelsea l-ġimgħa d-dieħla
Nista' ngħidilkom ġa minn issa li Liverpool Chelsea ser tkun il-logħba li ħan iddiskutu se jkollna rappreżentant mill-Chelsea Supporters Club li wkoll se nkunu qed niddiskutu diversi argumenti u wkoll il-kriżi li għaddejjin minna Chelsea bħalissa. Lura s-Serje A, Aron u Mark, l-sfida għadha jkollna sfida tajba Vollieri, fejn fost oħrajn ser naraw il-konfront bejn l-aqwa attakk tas-Serje A li huwa dak ta' Napoli b'39 gowl u l-aqwa difiża li hija dik ta' Juventus illi s'issa sofret biss 7 gols. Xtaqt nisma' minn għandkom fuq kif taħsbu li ser jkun l-aħjar mod li tisfruttaw din l-istatistika li hemm attwalment favur it-tim rispettiv tagħkom. Darba b'dinti Marko mbagħad jekkawnterja Aron. Għada Allegri apparentament iddeċieda li jela bit-trio Verde Oro tal-Brażil, jiġifieri minn nibda Mixxelluk Aleksandro fin-nofs, Bremer u il-futur captain Danilo. Ifhimni, jew nittama ma nagħmlu xi logħba Park de Bas, xi logħba naqalgħu ġo fina, mbagħad nittama b'xi kontrattak li nsibuh nkomplu niddefendu għall-qalbi ma tantx tagħmel li tajba dik it-tip ta' logħba. Ma b'xi mod trid trażżanhom il daw, ġifieri apparentament il-Juve ħelabu bit-3-5-2 issa tgħid solita, ġifieri naħseb ħajkun hemm ħinijiet twal fil-logħba li naħseb ħajkun niddefendu 5. Ġifieri il-Park de Bas ma nixtieqx naramha. Kif qal Allegri tajjeb nilim il-botti u hekk ħatkun logħba ħafna intensa, għax jiena nemmen li anke jekk ħattakkaw il-Juventus hemm ikunu, naħseb li Milik mhux biex inniggesil tan-Napli, naħseb ħajamel minn kollox li jiskur jaġġu dak il-ground, jekk dejjem ikun ħajbda jilagħbu. U li nemmen li għadha ħajtieħ biċċa logħba tajba. Aron. Iva, naħseb il-trasformazzjoni tal-Juventus, speċjalment fid-difiża tal-aħħar logħb, kienet xi ħaġa naħseb impressjonanti forsi kemm Marko u sħabu supporters Juventini forsi ma tantx kienu qed jistennew, però naħseb Allegri ta' coach talentuż li hu u rebbieħ huma fatti għaraf jisfrutta l-aqwa potenzjali għandu fit-tim tiegħu hija d-difiża. So dan probabbli jaf isma' jiena fl-attakk naf nasal sa ċertu ammont ta' attakki, sa ċertu ammont ta' goals. U mela, u nindefendi iktar kemm jista' jkun u kif semma Mark forsi jisfruttaw xi kontrattak kif għamlu f'dan l-aħħar ġiex logħbiet kemm mal-Cremonese u l-aħħar logħba kontra min kienet l-aħħar logħba tal-Liverpool. Mal-Udinese. So ġiex logħbiet tipiċi fejn għamlu kważi logħba sieħa jaraw kważi il-Juventus imma sfruttaw l-okkażjoni. Jiena naħseb li Spalletti mhux se jbiddel xejn mit-tattika solita tiegħu li qed jilagħbu n-Napoli biha. U naħseb jagħmel sew li jagħmel hekk għax il-potenzjal tan-Napoli speċjalment huwa fl-attakk u kif semma Antonello f'tidilu in-Napoli għandhom l-aqwa attakk u l-Juventus għandhom l-aqwa difiża. So naħseb Allegri Spalletti żgur se jibqa' jagħmel l-istess li qed naraw wkoll fuq x'ismu forsi hemm xi dubju jekk jilabx Elmas jew Zielinski milli qed nara, però naħseb jiena jmur għal Zielinski. U ma ħsibx ħanbidel xejn iżjed ngħidlek id-dritt għax speċi ta' a winning thing, you shouldn't change it, ta' fimt, u naħseb jagħmel sew. Nisperaw li kif semma Mark Milik jagħmel nixxi waħda u malli jara dak il-sapport kollu qudiemu taf kif ta' jidħol f'qoxortu. Mela, Brian da Gabriele jgħidilna għada f'xi ħin ngħid li ħanaraw lil Pogba u Chiesa jibda mill-bidu. Isma' ħanejt xi ħaġa fuq dak li kiteb Brian hawnhekk. Mela, apparentament fuq l-aġġornament mediku tal-Juventus kont qed nara li Cuadrado probabbilment se jilgħab bħallum ġimgħa fil-logħba kontra l-Monza fil-Koppa Italja. U sal-logħba mbagħad li jkun imissna fil-kampjonat wara Napoli, ġifieri li tkun bħannar il-ħadd ġimgħa filgħaxija, konfronti oħor jaħraq mal-Atalanta. Hemm ċans kbir li jkun irkupra l-kumplament kollha tal-plejers. Ma jfissirx ħanamilha ċara li ħajkunu jifilħu 90 minuta, imma jista' jkunu majtin. Ġifieri hawnhekk qed nitkellem preferenza speċjali in primis
għal Pogba u Vlahovic. Hemm ukoll x'ismu għaw Deċiljo li huwa wasal biex jirritorna. Ġifieri il-ritorn ta' Pogba huwa kif jidher ngħidlek li mal-Atalanta ma jilabx, imma il-logħba tal-ħatta wara d-29 ta' Jannar kif qed preċedentament jista' jtieħ mill-logħba. U rigward Chiesa għat ma jiflaħx l-logħba sħiħa u ċara, biċċiet spezzini. Li kont se ngħid u ħankompli naqra fuq li qal Elix, il-Juventus għandhom ħabta u qed ninnota ħafna illi jkollhom l-ewwel taqsima porkerija, dik il-kelma bla kantonieri, porkerija. Imma mbagħad mal-ħin jissettjaw. Issa nittama li fil-logħba ma' Napoli ma nagħmlux l-ewwel taqsima porkerija nsibu ruħna tnejn b'xejn minn taħt għax ma' Napoli għandx ħatirku promovis. Ġifieri, għax forsi mal-Udinese u mal-Cremonese ġaħ imma ma' Napoli nisa. Ġifieri, dik ġaddejna minna mal-Benfica, meta mbagħad 4-3 kien troppo tardi. Kieku forsi kien bħal-ħin jgħidlek iwa, ma nittama m'hemmx xekkada. Fil-fatt għandna kumment minn ieħor minn Edim Vella illi qed jgħidilna idealment Deċiljo jibqa' mweġġa. Idealment Deċiljo jitlaq minn hemm fuq li qal fuq li qal bejn Novembru u Diċembru, iddabbar rasu idealment. Naqa diffiċli meta tikkonsidra li Deċiljo għal minn Qed ngħid minħabba l-każ tal-Prizma għax kien wieħed mill-ġiex plejers li kixef l-affarijiet u delikt. Interessanti ħafna sew il-kumment Edim kif ukoll il-kumment ta' tiegħek Mark kif imni ma rridux dan kull tim ikollu dak il-plejer illi jekk jista' jkun għada ikun irid jaqtalu rasu. Intom għandkom il-lejla. Il-United għandhom il-Phil Jones, il-Napoli ma nafx hekk għandhom xi plejer bħalissa. Distana l-ħadd. Għalkemm hemm demme bħalissa ilu jgħid speċi fuq il-merkato bażikament qed jippruvaw isibu l-min ibijaw biex forsi jkun hemm xi replacement. So dak naħseb l-unika wieħed li forsi jgħid fuq żaqna hija ngħidu hekk mhux nużaw bil-Malti. Sewwa wisq, lura l-futbol Ingliż, Dejsil, konfront li qed nara interessanti ħafna fejn jidħol il-logħba United City. Huwa dak bejn żewġ attakkanti fejn għandna il-Marcus Rashford fuq naħa li għaddej minn forma eċċellenti minn gols fl-aħħar 6 logħbiet. Ħafna supporters tal-Ingilterra jistaqsu għalfejn Gareth Southgate ma labux fit-tazza tad-dinja. Imma minn naħa l-oħra hemm Erling Haaland li fil-Premier League biss skurja 21 gowl mis-16 logħba li lab. Min taħseb li ser ikun iktar deċiżiv bejniethom? Mela, Gareth Southgate għandu rasa ibsa, imma msomma naħallu dak l-argument hemmhekk. Mela, il-kwistjoni ta' bejn Haaland kontra Rashford li peress li nibda billi nsostni l-tnejn qegħdin forma tajba ħafna. Forsi nista' ngħid li Haaland dak il-plejer li ilu konsistenti mill-bidu tal-kampjonat, però Rashford huwa dak il-plejer li suġġej bil-mod u jgħid aktar form, speċjalment fuq Trafford. Bħala parti tal-Manchester United inqis Rashford huwa l-aqwa plejer tal-United. U dak il-plejer li Guardiola għandu jaħseb ftit mhux ħażin dwar kif tgħidhom iżdommu d-difiża tagħhom. Iżda fejn tidħol il-Manchester City jiena naħseb li Kevin De Bruyne huwa aktar teddida Manchester United u naħseb huwa iktar plejer favorit ta' Guardiola. Dan rajni il-bieraħ meta United il-post b'xejn fil-half time daħħal il-De Bruyne u mhux il-Haaland. Għax De Bruyne huwa dak il-plejer li bih is-City kapaċi jiskurjaw ikun min ikun il-plejer. Valdi, minn kif qed nifmek, isek qed iktar qed tinkwita minn De Bruyne minn li minn Haaland. Ja, De Bruyne beżan iktar, free kicks kapaċi jagħmilhom. Xut minn barra kaxxa kapaċi jiskurjah, corner jagħti perfett. Ma nafx jekk jaqbad ġieri jagħmel ħdier gol kapaċi jaqbad il-ground sieħ u joħloq attakk. Ikun min ikun, Alvaro Ġera jiskurja biss taħħa ta' De Bruyne u kif ukoll Haaland. Il-Haaland il-gols tiegħu ħafna minnhom ikunu passes perfetti ta' De Bruyne, ovvjament il-sostibilità ta' Haaland id-djar jiskurja fil-gol.
Imma De Bruyne u dak il-plejja li ġeni nibdu daqsxejn. Skużani? De Bruyne u dak il-plejja li ġeni nibdu daqsxejn meta kontra City. Jien nasal biex naqbel ukoll miegħek li De Bruyne kien iktar deċiżiv u ma rridux ninsew plejer ieħor li jekk jilgħab kif anke rajna fl-ewwel round tad-derby United City kapaċi wkoll jagħmel ħerba qed nirreferi għal Phil Foden illi jekk missejjer żbalji. Foden ħobbi skurja kontra United. Eżatt, skurja tlieta fl-ewwel round. Tottenham Arsenal, nitkellmu naqas fuq din il-logħba. Qabel xejn, kemm ser tkun ta' vantaġġ għal dawn iż-żewġ timijiet li ser jilagħbu wara il-logħba United City meta tqis is-sitwazzjoni tal-klassifika li qegħdin fiha l-Spurs u l-Gunners? Ngħidu kif dawn żewġ partiti qatt ma jistgħu jitlabu fl-istess ħin allura ċaħti irid jibdew ċaħti jispiċċa. Vantaġġ tal-Arsenal huwa mhuwiex għaliex, vantaġġ biss tal-Arsenal jekk is-City jwaqqgħu l-punti. Xi ħaġa li nitagħmu li għandi high hopes kbira jiġri. Jekk is-City jitilfu tkun ta' vantaġġ għall-Gunners ovvjament. Se jislu il-vantaġġi bejn Manchester United u Spurs ma sibx li tagħmel dik id-differenza kbira. Aktar tal-opinjoni li l-pressjoni qiegħda fuq Conte aktar milli kemm se jġibu punti jew kemm se jitilfu punti l-Manchester United. Infatti qed issemmi l-Conte xtaqna kieku kellna rappreżentant mill-Tottenham Supporters Club iżda sfortunatament illum ma settax jingħaqad magħna għal daqstant għax xtaqna wkoll nelaboraw fuq dan diskors biss Mark. Inti berraq naqra fuq Conte su? Conte, taraħ lura Turin s-sena d-dieħla? Wisk minita minħabba l-affarijiet li għaddejjin ma rridu naraw kif ħajspiċċa dal-istaġun, rridu naraw x'riżultati ħajkollhom l-inkjesti f'diversi bnadi ta' kemm fil-kamp sportiv, kemm fil-kamp ta' rati ġifieri legalment, hemm ħafna diffiċli tgħid f'dan l-istadju. Issa mbagħad jekk toħroġ li l-eżempju l-Juventus jinna faddew mal-ewwel erba' u eżempju jeħlu penalità. Mbagħad irridu jaraw il-Juventus minn hemm lem jekkux ħajġibu direttur sportiv b'iktar stoffa għalkemm jiena Cherubini naraħ li għandu jeqbem għax grazzi għalih li ċertu plejers bħal Fagioli u Miretti u hekk għax kien wieħed mill-imħuħ wara l-Juve Next Gen, ġifieri l-Juve B biex niftehmu u għalhekk għax inti immaġina jien ma nemmenix, imma immaġina l-Juventus jirpollik. Diffiċli ta' ġifieri ħafna. Għax għad neħilla Allegri mbagħad plus il-kontratt li għandu bejn sal-bonus jitlalu 9 miljun euro fis-sena ta' miċċajta. Ġifieri huwa wisq prematur, ma fimni il-fatt li issa m'hemmx Agnelli għax huma Agnelli kien kisera ma jdiri majta kif jgħidu mat-Taljani stess. U ma neskludux il-Zidane, Zidane naf li għaddejja xi battibek ġo Franza, ma jifimni xaħat minn daw it-tlieta jkun coach ta' tal-Juventus, ġifieri ma nimmaġinax ħassir il-katastrofi tas Serja B, ġifieri ma tantx jidru l-affarijiet huma hekk. Imma l-aħjar l-affarijiet ikunu l-ewwel ċar imbagħad fuq il-kjarezza tibni l-futur. Issa għandna sitt xhur li importanti naslu sal-4 ta' Ġunju għax minn għalija dakinhar speċjali kemm jista' jkun il fuq fil-klassifika u mbagħad naraw x'jiġri minn hemm hemm. Sewa wis, kumment ieħor Alex Samut jiena rrid nara l-Juventus full team ħalli ma jkollhom skużi daqshekk fiduċjuż Forza Napoli min jixtieq wieġbu? Il-Juventus l-aħħar lobiet dejjem labu bej 5 u 6 elementi neqsin, ġifieri il-dal-bniedem, anke jien għandi kurzità nara l-Juventus eżempju u forsi jitkellem man Karon warajja, jien għandi kurzità biex nara fil-ftit xhur li baqa' l-Rabbjom għal-Juventus kif ħajamalga ma' Pogba f'nofs il-ground dawn nafu li fit-tazza tad-dinja skużawni fil-Kampjonat Ewropew li ntlab fis-sena 2020 flok l-2020 daw kellhom xiedu bejnietom. Issa għandi vera kurzità biex kważi kull den jieħudu li ġrat jekk l-affari, ma daw nafu li kellhom xi jgħidu fil-kamp nazzjonali Franċiż u ma nittama li di ma tiġix riflessa fil-kamp Juventin, eżempju. Għandi eżempju kurzità oħra
jiena sal-lum jifieri qatt ma sodisfani. Di Marija, orajt għandu ngħid li ħażin tax ġifieri dak imislek ballon tara ċertu taċċis xorta ġifieri dan. Ma jisaqat ma rajt il-veru Di Marija mal-Juventus. U jiena nista' ngħid rajt il-veru Vlahovic dis-sena. Ġifieri da l-X Sammut għandu punt jiena nara il-Juventus fuq imma ma jiena jekk jitilfu l-Juventus għadha mhux ħanoqgħod ngħid għax kienu bla Pogba u kienu bla Vlahovic, enna nilabu tant lob minnajrom. Għada, mux ħatkun eċċezzjoni, u tkun taf kemm verament huwa tim kbir. Meta l-coach jinexxilu jaddatta bil-plejers ta' riserva. U naħseb inti qed tittajjeb ħafna l-bira fuq l-Inter, meta semmejt il-xu tal-pankina tagħkom. Eżatt, fuq l-Inter ma dik hija storja oħra. Semmejt il-Rabiot li tajjeb ngħidu wkoll is-sissa Rabiot kellu staġun tajjeb. Ifimni, Allegri jisu l-bib mal-qux 100% għax taħt Allegri veru tjib. Apparti da season jina qed fil-medjokrita ta' nofs il-ground li kanna s-sena l-oħra, xorta panajt li ju kien l-aħjar, jiena persuna li nuża kliem Aaron fuq il-Juventus player fuq ħanitkellem fuq zaqqi u għamekkeni, għax jiena ma narax li huwa player tal-futbol, bir-rispett kollu leħ. Ġifieri, apparti għandi question mark fuq it-talent, ma naħseb biex ngħid ħaġa żgħira fuq l-argument ta' Eric Sammut li semma u naqbel miegħu bla dubju u qed jirreferi speċjalment ħafna għall-medja u dak li social media meta jekk tim bħal Juventus, Milan, Inter dawn nafjaddu minn xi peċ ħażina tal-ob ma l-ewwel iqumu l-irwiefen kollha jgħidu għax ġarek, għax inġerjek. Aħna nafu in-Napli għax sentej ilu fi żmien Gattuso kellna serje infinita ta' injuries li biex irkuprajna minna batejna u domna biex irkuprajna u r-riżultat tagħha kien fl-aħħar net meta sofrejna numru ta' punti li kieku ma kienx dawk l-injuries żgur li konna nispiċċaw fil-kampjonat. Pero issa li jemmem, so l-injuries iva jafu jkunu fattu, pero kif semmejta jepinti Marku kol, ilkom għaddejjin issa l-Juventus b'injuries ġifiri musta jkunu l-injuries għal din il-loba biss, ġifiri sut-tim tal-Juventus din is-sena huwa setjat b'dak li hemm, so mhix skuża u waslu sat-tieni post, dawk in-noqqas ta' players, so ma jistax tgħid għax jekk jitilfu l-Juventus għax kellhom injury għax dak ma labx. Għax daw it-laħħat minn lobit. L-injuries kienu hemm, dawk il-players u ċertu players ma nabux. So dik l-iskuża ma treġix. Sewa wis, qed naraw ukoll messaġġ mingħand it-Terzon Komodo fis-sitwazzjoni tal-bira ta' Klejtin iċ-ċomba żammit fejn talabna r-riżultat se nħallu għall-aħħar imma dan jiġifieri iċ-ċomba li wkoll se jkun magħna l-ġimgħa d-dieħla fejn se jkun qed jagħmel xi ftit kummenti fuq is-Super Koppa kif ukoll għada se nfakruhom ukoll fit-tielet parti tal-programm se jkun qed joħroġ il-video tiegħu bir-reazzjoni għall-logħba Milan Torino li naf li hawn ħafna li qegħdin jistennew. Mela, immorru għat-tieni blok pubbliċitarju ibqgħu magħna il għaliex id-diskussjoni u fadlina ħafna xi ngħidu sewma Dejzil kif ukoll ma' Aaron u ma' Mark ser tkompli wara din il-waqfa ta' riklami. Bilħaq min irid jintervjeni għadu biċ-ċans. Nistennew il-kummenti tagħkom.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Hogwarts Legacy, l-aħħar logħba tal-PlayStation 5 u Xbox li Game Breaker issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Birkirkara. Ittrasforma ruħek fis-saħħa li tixtieq issir u esperjenza avventura ġdida ser toħodna lura fis-seklu 19 u li se tpoġġik fiċ-ċentru ta' storja antika fid-dinja tal-maġija. Għalhekk qed tistenna fittex mura Game Breaker u kun parti mill-maġija li ġġib magħha l-logħba Hogwarts Legacy. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Mela, merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn flimkien ma' l-uffiċjala relazzjonijiet pubbliċi tan-Napoli Club Malta u ma' l-YouTuber Juventin Mark Xkembri qed niddiskutu Napoli Juventus stada ma' Dejt Ziltabone qed nitkellmu fuq il-logħbiet tal-futbol Ingliż li għandna is-sibt Manchester United kontra Manchester City u l-ħadd Tottenham Arsenal. Dejt Ziltabone li huwa wkoll il-korrespondent tal-Kamra Sportiva u għed il-korrespondenti l għandna. U infakrukom biex min irid jinteraġixxi magħna jista' wkoll ikompli jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għanna marbuta li jkom għadin ix-xandira. U Mark, iċ-ċomba beda jistaqsi għalfej kont qed titħaq l-ewwel. Bal-Grande Torino għajdu. Ħabba l-elezzjoni tal-bieraħ. Efhem, intom ma trid tilabu mal-Monza, volli. Ma tantx għandi biex nitħaq jien laqqas. Ħabba Messajas. Kif jgħidu? Ħabba Messajas tal-Milan, il-Messi tal-Milan. Kif jgħidu? Jekk iċ-ċomba forsi qed jismana, ma nafx jekk irid jerġa'. Probabbli ħajribattili hu. Sari? Probabbli se jirribattili. Eżatt, nistennuh biex jekk irid jirribatti wkoll jista'. Għajmu l-programm hu. Jista' jirribatti, infatti kif qedtilkom ukoll fit-tieni parti tal-programm iċ-ċomba se jkun magħna l-ġimgħa d-dieħla wara s-Superkoppa biex jgħid tiegħu fuq dik il-logħba. Aaron, Napoli rbaħtu l-aħħar 3 konfronti li labtu kontra Juventus fl-Istadio Maradona. Kemm taħseb li ser ikun importanti dan il-fattur fil-kuntest ta' din il-logħba? Apparti qabel ma titkellem inti Aaron, jekk iċ-ċomba qed jisegwina bħala it-terzon komodo f'din ġlieda bejn Napoli u Juve nixtieq li nisimgħu tiegħu wkoll. Mela, Aaron, il-fattore kampo. Il-fattore kampo huwa dejjem importanti u fuq dana in-Napoli jilagħbu ħafna so il-ground l-Istadio Maradona San Paolo huwa xi ħaġa impressjonanti. Jiena attendejt għan-numru tal-logħbiet tan-Napoli ġew l-ground u l-emozzjoni ma li tidħol il-ground tħossha mal-ewwel. Aħna li nkunu qegħdin hemmhekk fil-kurva jew fid-distinti aħseb ara min ikun qed hemmhekk qed jilgħab. So jekk forsi dak il-tim ikun jagħta xi momenti sejjer ħażin, huma s-supporters jerġgħu jġibuh. Jien niftakar meta mort ftit ta' snin ilu stajlu daqsxejn mhux ħażin, kien fl-2010 fejn in-Napoli kienu titilfu wieħed xejn fl-ewwel ħaf, kien falla penalti 5 fit-tieni ħaf, però xorta waħda mbagħad in-Napoli rmontaw 3-1 u dan kien bis-saħħa tas-support tan-Napoli għax ma kien waqaf qatt.
U fi żmien Mazzarri jagħmlu ħafna minn daw it-tip tal-logħbiet in-Napoli fejn kienu minn ta' u rkupraw bis-saħħa wkoll tas-support tal-ground. So nemmen jaf ikun fattur determinanti, però nafu wkoll li il-Juventus huwa tingbili li huwa abitwat ferm għal stadiums bħal tan-Napoli u ħafna għad. So li kieku forsi qed nilbu ma' xi tim żgħir nafna iva ejja ħajkun like almost 100%. Imma ma' tim bħal Juventus li huwa mdorri sew jilab f'logħbiet importanti bħal daw u fi grounds bħal tan-Napoli u ħafna iktar kif taqbad tajt voċi ferużi nemmen li forsi ma jkunx daqshekk. Ara ħansaqsik xi ħaġa, u San Paolo għax dak iż-żmien kien dak irristrutturawh. Żgur, dak kien hemm majdut, illi kien hemm biċċiet minnu bdew jaqgħu milli jgħidu. U dak fil-fatt kienet ġiet l-okkażjoni tajba xi 3-4 snin ilu kienu saru l-Universija di Ġo Napoli tipo ta' Olympic Games tal-Universitajiet. U kien sar Ġo Napoli bħala tipo l-main stadium u bis-saħħa hekk kienu rranġaw, infatti kienu rranġaw is-sitijiet kollha, it-trek ta' madwar il-ground, partijiet mill-ġismu mill-enclosure u hekk, so bis-saħħa hekk sar xi ħaġa għax li kieku naħseb kienu konna nistennu ftit biex naraw daqsxejn ta' improvement. Però le issa fil-fatt anke sħabi li jitilgħu ta' spiss jgħidu li jekk tikkonsidra l-Stadju San Paolo Maradona issa ma qabel kif kienu fl-Università di hemm differenza baħal jaqsam. Interessanti. Kull belt issa għandha l-problematiċi tagħha fejn jidħlu. Iva, u ta' Napoli ma jgħodu lejħat il-problemi, so dik hemm ċertu livell għalih. Ma nixtieqx niftaħ teżijiet. U dak laqas hija Ġo Napoli propja hu. Le, Ġo Napoli ġo l-kwartier ta' fuori grotta jgħidu. Just main city Ġo Napoli. All right. Mela, kont qed ngħidilkom nixtieqx niftaħ teżi għax jien il-problemi li hemm f'Milan teżi nista' niftaħ. Ħana jekk importanti ngħid xi ħaġa fuq di tal-grounds, dik vera hemm ħafna grounds u ħafna bdiġġu l-Italja li ilhom jixtiequ jagħmlu ground ta' Milan, ta' Ruma, ta' Napoli u oħrajn. Bologna. Eżatt. U xejn ma sar klif tal-Juventus u sar bis-saħħa ovvjament tal-familja Agnelli ta' sponsors kbar li għandhom. U l-Udinese. U l-Atalanta, u Sassuolo. Erba' timijiet. Dawk erba' tim. Però biex nikkorreġik naqra, il-Cagliari li għadin fis-Serja B ukoll għamlu l-ground tagħhom imma l-istorja tal-Cagliari nafu x'inhi, qegħdin kważi jġildu biex ma jaqgħux fil-lega. Eżatt. So din naħseb hija xi ħaġa differenti milli hemm f'pajjiżi oħrajn. U naħseb huwa punt ukoll fejn bekk ċertu timijiet Taljani jibqgħu lura x'hekk tikkompara il-finanzi tat-timijiet Taljani ma' finanzi ta' timijiet ta' pajjiżi oħrajn, tipo tal-Ingliżi u tipo tal-Ġermanja u Spanja, baħar jaqsam. U parti minnu huwa l-fattur li m'għandhomx ground. Għax dan l-introjtu mhux għalihom ma jmur għall-komun. U di waħda mill-issues li qed jgħid Aron li jista' jkun kaġun l-Italjani jew jitilfu l-Euro 2028 jew l-Euro 2032. Mhux hekk. Da meta saret l-Italja. Eżatt, meta saret il-World Cup tal-90 li jiena speċi għext x'fużna akbar minnkom, id-domin li kien hemm kien xi ħaġa impressjonanti, id-domin u l-korruzzjoni li kien hemm li għadu ma batu minna tal-lum. So, dika hija sitwazzjoni speċifika l-Italja. Mela, Mark, minnaħa l-oħra, temmen jekk Juventus jirnexxilkom toħorġu minn Napoli b'3 punti tkunu tħaltu sew fil-ġlieda għar-rebħ tal-kampjonat? Jekk jiġri hekk, ikun hemm iktar fiduċja. Imma il-logħba tagħha mhix se tkun speċjalment jekk jirbħu Napoli jagħtu daqqa l-Juventus għax jiġu 10 punti. Jekk jirbħu l-Juventus jiftħu l-lig ma mill-Milan jina l-Inter xorta ma naqtajhomx, ġieri jifta jinfetaħ il-lig, imma xorta neqpa' ngħid li Napoli qegħdin tarġa' fuq kulħadd. Anke jekk jitilfu għada, jiena kien ħoss. Jien ngħid li dejja s-sena tan-Napoli xi ħaġa jekk tgħidli. Jiġri x'jiġri. Mark, jekk jogħġbok, Mark, bħala Napolitan ma ngħidux dat-diskors.
Ma l-Arġentina rebħu l-World Cup, allura tinħoss li fil-viċin waslet. L-iskaramanzija etterranja, efemni. Eżatt. Tazza tad-dinja l-oħra li rebħu l-Arġentina, l-kampjonat ħaduħ il-Milan u kien il-kampjonat tal-ewwel stess. Nispera li wara li rebħu l-kampjonat l-Arġentina ma narġux nagħmlu xi 9 snin bla lik issa, ġek ġara dak iż-żmien. Mill-86 għal 95. U hija l-baħtu biżejjed. U hija ma qatt ma ngħid li biżejjed fil-ħajja li tirbaħ. Jonqoshom xi ħaġa oħra. Dik miraklu jrid ikun. Jiġifieri, mela għandna domanda minn Brady Buġejja wkoll, semmih regolari ta' dal-programm li nixtiequ minn hawnhekk insellmulu u qed jistaqsi Juventus u Napoli ħajkunu attivi fis-suq ta' trasferimenti, speċjalment jekk għada ir-riżultat jiġi favur Juventus? Nibda minn. Xorta ibda Mark. Il-Juventus ma nsibx ħajkunu attivi. L-uniku mod kif il-Juventus jixtru plejer u jekk jinbih McKennie. Għax il-Juventus qegħdin fi bżonn ta' right back. Dik żgur. Barra minn hekk qed issemma imma naħseb l-iktar huma jdut De Paul li jixtieq jilgħab ma' Di Maria u Paredes, però jiena nemmen li Di Maria ma jkun hemm sena oħra u laqas Paredes, però il-plejer jien dejjem laqatni kieku jiġi jgħinna żgur. Għalkemm jiena kieku jkolli nġib plejer li veru nixtiequha McAllister tal-Brighton. Imma ma naħsibx li Juventus jħajdu plejers fil-ċirkostanzi finanzjarji li għedin. Minn Napoli wkoll ftit kienu attivi fil-fatt issa kien hemm deal wieħed bejn Napoli u Sampdoria fejn għand Sampdoria Marzanoli u ġi Berezinski, bażikament biex kien hemm sostitut ta' Di Lorenzo, sostitut biktar maturità, biktar esperjenza, Zanoli għadu żgħir comparat ma' Berezinski, u l-unika ħaġa kif semmejt l-ewwel ukoll Demme, jekk jinstab il-beħ ta' Diego Demme li ma tantx saw spazju Napoli, basikament isir is-sejl tiegħu u forsi jiġi xi ħadd minn floku, però wisq niddubita li jiġi xi ħadd ieħor issa. Dejdzil, kemm taħseb ħammur lura l-Premier League li r-riżultati taż-żewġ konfronti li ser ikollna f'Manchester u f'Londra ser ikunu deċiżivi jew ħanejdu hekk ħajpoġġu direzzjoni. L-għanijiet tat-timijiet rispettivi li għandhom f'dan l-istaġun, speċjalment it-tim li żżomm int Manchester United. Nibda minn hawn u dan għandu jkun it-tluq ta' din il-mistoqsija. Il-United u l-Arsenal qegħdin pożizzjoni li jkompetu mal-Manchester City. Aktar tara tirfu l-United nhar it-tip li ġej. Kemm għal-United kif ukoll għal-Gunners, it-target fil-biduħara tal-Musanat kien li jispiċċaw ma' top 4. Issa ovvjament l-Arsenal la ascoltaw l-għanu li forsi ħajkellinġaw insomma li jisiru champions. Minnaħa l-oħra l-mentalità tas-City u li jirbħu kif diġà qed. Alla volja jispiċċaw t-tieni għalihom jisu Parlament. Naħseb li l-United għandhom xi ġewwa fit-top 4 anke jekk jitilfu ż-żewġ klabbek li ġejjin kontra City u l-Arsenal. Li ma naħsibx li ħajġdejjek. Issa minna ħal-oħra Spurs jittamaw naħseb li jkunu ta' nibdida ma' Newcastle għall-aħħar post tal-Champions League. Fl-opinjoni tiegħi biss. U jekk jibdew fallu snejn huma out of form il-Liverpool u l-Fulham li qed jirbu ħafna robiet jistgħu jkunu preżentida għar-raba post tal-kampjonat. Sewa wisq. Aaron, Napoli Club Malta, l-aħħar aħbarijiet mill-klabb tagħkom jekk jogħġbok. Dan l-istaġun kien sissa wieħed vera pożittiv mhux biss għat-tim imma anke għall-klabb tagħna, hemm kellna numru ta' attivitajiet fejn ħaraqna s-sena l-oħra Diċembru bil-attività ta' 30 sena anniversarju kien kienet avveniment storiku għalina wkoll li ilna daqshekk. Kellna numru ta' attivitajiet biex niċċelebraw dan l-avveniment u issa ħanibqgħu għaddejjin ukoll b'attività din is-sena. Issa ovvjament ta' parti għada fejn il-klabb se jkun miftuħ mis-seba ta' filgħaxija l-qoddim għal dawk kollha ovvjament jixtiequ jaraw il-logħba flimkien magħna. Jkun hemm nisperaw atmosfera sabiħa anke wara. Però mbagħad ta' parti minn hekk fil-21 ta' Jannar għandna attività, għandna Burger Night
fej xismu min irid jista' jattendi, u mbagħad għandna attivitajiet oħrajn fosthom is-soltu konna karaoke night, pasta night biex dejjem ovvjament inżommu ir-relazzjoni tagħna mal-membri attiva kemm jista' jkun. Sewa wis, l-aħħar domanda għal Aaron u għal Mark naf nistaqsija Clayton iċ-ċomba x'qed tipprevedu għall-logħba tagħha, previżjoni. Jien kelli nfakrek fuq doveri, ma nsejx. Eżatt, għajdilna tiegħek fuq doveri mela. Efni, fil-logħba kontrikom u f'dak l-inċident li kien hemm bejn min kien Deċilio dak, jew Vlahovic, insej. Kien involut fit-tnejn ġiex kontroversi, ġifieri ma nafx kif logħba bħal di tawielu ma msomma, issa taddi wkoll mal-oħrajn, mhux noqgħod nirdan, ma ġast jinfakkarti hekk biex jismu. Qabel ngħid ir-riżultat nixtieq nirringrazzja lill-klabb tan-Napli, veru ħadd idher naqas stramba tal-għajnuna li tawna s-sena l-oħra, ġifieri xorta, ġifieri anke inti minħabba li tqajna ma' Renika u li ieħor fakkarni x'ismu. Karannante. Ġifieri ngħidulkom grazzi pubblikament hawnhekk li ġiet l-okkażjoni wkoll. Ir-riżultat tagħha ngħidlek nixtieq jilbu Juve ma mhux li daqstant għandi qalbi ta' barra minn hawn. Forsi minn dro għarreb bħal Napli, ta' minn xi dro ta' xejn b'xejn jew wieħed għal 2-1 Napli. Fimni jekk imbagħad nirpu aħna. Għandi dubji kbar fuqha. Issa jekk jagħmlu xi logħba kif għamlu mal-Inter il-Juve, hemmhekk kun storja oħra. Ma istrina ġo dak il-ground ta' Napli ma nafx hemm bidejn bil-magħmul. Jina mustantik riżultat Antonello xina qatt ma jnexxieli naqta' riżultat meta Fanta Calcio u skedina qatt ma jnexxieli naqta' wieħed kien ngħid kif inkal miljora. Dik dejjem. Eżattament ħrixt minna ħelu. Iva. Dejżil, ħansa sik domanda bħala wieħed li forsi qed ma nafx kemm issegwi futbol Taljan, imma kif taqbad tgħid from the outside, kif qed tara din logħba? Jena naħseb li n-Napli ħajħorġu għal-Juventus indi għandi dik il-perspettiva, naħseb li n-Napli ħajkunu veloċi ħafna, full speed, jilabu fuq Oġemini għaf jiprofa jiġri wara d-divizja tagħhom, naħseb li r-riżultat finali se jkun kontroversja timkien, naħseb li ħajjirpu n-Napli. Jien naqbel ma x'ismu ta' ma' Dejżil. Għalhekk l-ewwel qed nispera ma nagħmlux il-park di Bass, logħba intensiva, għax dak ħajħorġu għalejna bħal il-jun ifferruċjati minn gaġġa. Jiena ħammu għal dota wieħed b'wieħed, sempliċi raġuni li m'iniex qed nara l-Juventus jaqilgħu ħafna goals, imma m'iniex qed nara li n-Napli ma jiskurjawx. Għalhekk jien qed Dak għax jaqbillu qed jgħid hekk Antonello għax igawdu l-Inter. Le, l-inti ifhimni, jiena Aaron, jiena jekk tisma' l-videos tiegħi li ngħid li l-Inter huma barra mill-taqtija l-iskudetto żmien twil. Jiġifieri. Però l-Inter hija storja oħra. U barra l-Oġemini ħansemmilek plejeri ieħor li qed jogħġobna ħafna tal-kampjonat mat-tim ta' Napli Lobatka. Motiv, ground ma jaqaf, naħseb se jġib din il-forma. L-Indjan kien fair tajb, imma dis-sena jisu plejer. Naħseb li jkunu nħdu mal-United bil-qalb kollha nidi. Jidri li kienet jissemma mal-United, le? Ma għandix, ma. Issa raġa firma extension ta' tal-kontratt issa. Naħseb huwa parti importanti dis-sena. So fittex imkien ieħor Dejżil. Mela, l-ewwel grazzi lill-mistednin tagħna li lejla attendew għal dan il-programm, grazzi wkoll l-sponsors ta' dan il-programm li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym inħeġġukom biex ukoll issegwu u tużaw is-servizzi tagħhom illa li indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu lill-Kamra Sportiva tkompli tella programmi ta' kwalità u laqgħet insemmu l-programmi tajjeb illi issa nagħtu naqra ħarsa lejn il-palinsest tagħna
għal din il-ġimgħa fejn nibdew minn għada fil-għaxija ser ikollna xandira rekordjata ta' reazzjoni ta' Clayton Zammit iċ-ċomba għall-logħba Milan Torino tal-Koppa Italjana. Naf li kien hemm xi kummenti fejn rajt li isu video mistenni wara l-eliminazzjoni ta' Milan, imma għada f'xejn intellalkom il-video u naraw naqra ċomba x'għandu xi jgħid fuq din l-sfida. Is-sibt fil-11:15 mbagħad ikollna l-ewwel programm ta' Mixzone għal dan it-tmiem il-ġimgħa fejn fih ser ikollna r-reazzjoni tal-logħba Brighton kontra Liverpool min naħa ta' Kopajt Krist, xandira rekordjata, u mbagħad nidħol jiena f'xandira diretta għal reazzjoni tal-logħba bejn Inter u Verona. Il-ħadd mbagħad fid-9 ikollna t-tieni programm mis-sensiela Mixzone għal din il-ġimgħa fejn ser ikollna reazzjoni ta' 3 logħbiet l-oħra li huma Napoli Juventus, kummenti ta' Mark, Manchester United Manchester City, Jude Kawki u Clayton Zammit iċ-ċomba għall-logħba Lecce Milan. L-erba' mbagħad fl-10:30 ikollna il-programm ieħor mis-sensiela Mixzone fejn għal darb'oħra ser nkunu jien u Kopajt Krist fl-azzjoni, Kopajt Krist bir-reazzjoni għall-logħba Wolves Liverpool, ir-replay tal-FA Cup u jiena nkun ħan nitkellem fuq is-Super Coppa Italjana bejn Milan u Inter. Se tkunu qed tisimgħu il-qampina interista l-erba' ftit minuti wara tmiem il-logħba, fil-waqt li l-qampina milanista ser tisimgħuha fil-programm Botta u Risposta tal-ġimgħa d-dieħla fejn se jkollna programm maqsum fit-tnejn. L-ewwel nisimgħu il-verżjoni taċ-ċomba fuq il-Super Coppa u mbagħad nitkellmu ftit fuq Liverpool Chelsea, il-logħba illi ser tintlab is-sibt ta' wara. Inħeġġukom biex ukoll min forsi qed jilħaq il-programm minn issa jidħol fuq il-YouTube channel tagħna il għaliex dalwaqt ukoll ikollna dan il-programm disponibbli hemmhekk, bħalma jkollna dal-programm ikollna diversi programmi oħra prattikament il-kontenut kollu li l-Kamra Sportiva toħroġ minn ħin għal ħin, diversi reazzjonijiet, programmi passati, reazzjonijiet passati, għandkom kollox hemmhekk. Minnaħa tiegħi naħseb illi ħadtilkom biżżejjed ħin għallum għall-stanza kemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bella ma tfadalli xejn ngħidilkom, ħlif grazzi tal-li segwejtuna u Botta u Risposta jirritorna il-ġimgħa d-dieħla. Il-lejli tajjeb u ħudu ħsieb. Botta u Risposta ġie mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.